Ok. L-emmek ħaj jaqduna. Ej naqbdu daw, ħan naqbdu fl-arja. Xin kienaw? Hop emmu għara. Hop emmu. Għare. Iqfa l-strajken fuq l-ar. Mieċ, fuq l-ar. La, ħalli d-dri. Nżomma xe t-ċempel għalla. Issa, ilu. Għal fuq għandak il-nis. Ija, naf, naf, ħan iprofa. Hop emmu, jite. Airstrike, mux għalissa. Għandek fuq r-rajt il-nis. Għasim closing, get to the new safe zone. Għalla, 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 Fire! Ma smajniħx li. Benzina u jħor. Jow fuq. Le, le, ta' helikopter. Mina għara, ta' rridu nduru, naħseb. Tlieta, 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 u jħet, ejja, guys. Ej, jelaw, ħaj, jelaw. Gas is closing in. No, ta' fuq. Hoppemmu, għan fuq. Għanti jelo ħi ċaħla. Strike 3-1, good copy. Strike in. Għani ġimmu għara jom. Għanti ġimmu għara jom. Shots missed. Bastards! Dak dawn għara. Mela l-King, bitt. Fejnu l-King, fejnu? Awe. Fred. Abis. Awe, għadem jgħat. Laħ ma għadek, laħx. Mux nara. Gas is inbound. Marking new safe zone. Apollo. Yes. Yes! You eliminated the most wanted target. Good job. Aħba leba. Right, nero. Mela, prosa, Right.